Iktar ma titgħallem, iktar aħjar. Hekk sostna magħna Salvo Zammit, żebbuġi ta' 83 sena, residenti f'San Vincenz de Paul li beda jattenti għal kors organizzat mill-Università ta' Malta, fir-residenza stess bħala parti minn dik li qed issejjaħ l-Università tar-Rabeta. Ejwa, għax iktar ma titgħallem iktar aħjar. Salvu kien wieħed minn bosta anzjani fir-residenza li laqa l-inizjattiva tal-Università li tibda torganizza korsijiet għall-anzjani f'San Vincenz u dar San Giuseppe fil-Fgura. One News tkellem ma' Edmond Jackson, il-lettur li ta' l-ewwel lecture dwar il-mużika u l-użu tal-istrumenti Maltin. Huwa saħaq li minkejja l-età avvanzata tal-anzjani seta' jara fihom l-aċċa t-tagħlim. Qal li fil-ħajja qatt mhu tard li titgħallem u dawn l-anzjani huma ta' ispirazzjoni għalih u jagħmlulu kuraġġ ta' sur biex jibqa' jgħallem lill-anzjani li ma baqgħux jgħixu fil-komunità. Jiena hawnhekk niġi biex norihom naqra l-esperjenza tal-istrumenti Maltin, biss ħafna drabi ma' dawn l-anzjani huma jgħallmuk ukoll. Għax tkun qed titkellem fuq iż-żmien tagħhom li jiena ma nkunx għextu. F'din il-lecture b'toma Maltija spikkat il-vuċi ta' anzjana li fit-tmiema erħitilha tanni u tferraħ lill-anzjani sħaba fil-kors. Wiċċek wiċċ l-anġli tas-sema, l-anġli jħarsu jadoraw u samaħat bewxa minn fommu il-passjoni u l-mewtral. Is-Segretarju Parlamentari Anthony Agius De Celis li attenda l-ewwel lezzjoni qal li l-Università tar-Rabeta hija prova oħra ta' kemm il-Gvern għandu għal qalbu l-ġustizzja soċjali u ħadd ma jibqa' soċjalment esklus. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.